Il-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri irċieva kuntratti għal total ta' 425,000 euro minn dul Partit Laburista ħal poter fl-2013. Minn dan it-total, 318,000 euro ġew minn entitajiet li jaqgħu direttament taħt il-kontroll tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Minkejja li Keith Schembri m'għadux direttur tal-kumpaniji tiegħu u xorta waħda għandu interess finanzjarju dirett kif iżomm shareholding ta' 99.9%. Biss matul ix-xahar li għadda Schembri rebaħ tender ta' 94,000 euro biex jistalla makkinarju għall-printjar tal-istamperija tal-Gvern illi wkoll taqa' taħt l-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Dan apparti 193,000 euro oħra f'kuntratti mill-2013 sal-lum biex kumpaniji ta' Keith Schembri jissupplixxu l-karti lill-istamperija tal-Gvern. Minn entità oħra li taqa' taħt ir-responsabilità tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru, l-Awtorità Maltija għas-Servizzi Finanzjarji, il-kumpanija ta' Schembri kisbet tender ta' sentejn għal valur ta' 30,000 euro.